Mis-27 sa 30 ta' Marzu, il-Belt Valletta se tkun il-post fejn għandhom imorru dawk kollha li jħobbu kull tip ta' sfin. Minn sfin kontemporanju, modern, ballet klassiku, hip-hop u ballroom. Bis-sem ta' 1000 żeffin lokali u internazzjonali se titella f'pajjiżna l-ewwel edizzjoni tal-Kompetizzjoni Internazzjonali għas-sfin Malta International Dance and Competition Event, kompetizzjoni deskritta bħala ħolma għal bosta liema u skejjel ta' sfin f'pajjiżna. F'kull kategorija se jkun hawn għalliema ta' fama internazzjonali bħal Kledi Kadju fost l-oħrajn. Mit-taħriġ imbagħad iż-żeffina jgħaddu għall-kompetizzjoni. Ir-rebbieħa se jingħataw premjiet u fost oħrajn hemm 4 boros ta' studju x'jintrebħu. L-ogħla borża ta' studju hija mill-Iskola Millennium f'Londra u tlaħħaq 13,000 sterlina. Id-direttur Felix Busuttil qal li l-avveniment se juri l-livell għoli li l-isfin laħaq f'pajjiżna u rrimarka l-bibien ta' opportunitajiet li se joffri l-avveniment. Kull student għandha l-opportunità li turi l-nefissa bħala turi il-potenzjal tagħha. Ovvjament min jaħdem l-aktar u dak tal-aktar li gwadanja, dan hu s-sabiħ tiegħu. Jiena dejjem ngħid hard work pays, ġifieri li naraw li dat talent ikun rewarded, nagħtuh ir-rigal